Mal-34 kumpanija li kapaċi jipprovdu servizz fassi finanzjarji virtwali resqu quddiem l-MFSA biex jiksbu il-liċenzja li jipprovdu servizz fis-settur tal-assi finanzjarji virtwali magħrufa bħala VFA. 21 minn dawn il-kumpaniji jispeċjalizzaw ma' servizzi marbuta mal-cryptocurrency. Dan kollu ħareġ meta s-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri inawgura l-uffiċini l-ġodda ta' Dr. Werner & Partner f'Santa Venera. Din hija ditta multi-dixxiplinarja ta' avukati, esperti għal konformità internazzjonali u l-liġi tat-taxxa internazzjonali, accountants u konsulenti finanzjarji. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri spjega kif din il-kumpanija flimkien moħrajn għarfu il-qafas regolatorju b'saħħtu li għandu pajjiżna u bekk għażlu hawn biex jistabbilixxu l-kwartieri ġenerali tagħhom. Uffiċċju internazzjonali ġie stabbilixxa il-headquarters tiegħu Malta, tista' jgħid minn żewġ impjegati kiber għal dis-sena l 35 impjegat u għal 50 impjegat sa l-aħħar tas-sena d-dieħla. Da kollu applikaw ukoll għal-liċenzja ta' VFA biex imbagħad eventwalment joperaw is-servizz tagħhom fuq il-blockchain. U allura qed naraw issa numru ta' operaturi qed nifħabbart ukoll li hemm il-34 operatur li applikaw għal-liċenzja ta' VFA sabiex hemmhekk nkomplu naraw l-ekosistema tagħna f'industrija ġdida dak settur tal-blockchain u tal-cryptocurrencies topera minn ġewwa pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-kumpanija sejjaħ lil Malta bħala l-gżira ideali biex jirnexxu. Tax advisor and a lawyer from Germany. And we could see the opportunities what this island is giving to Europe. Il-kap eżekuttiv stqar li bħala aġenti tal-assi finanzjarji virtwali jistgħu jħajru kumpanija oħrajn li jażlu lil Malta li qed tkun pjoniera f'qasam li jagħti alla l-ħobża ta' kuljum lil bosta żgħażagħ f'dak kollu marbut mal-ekonomija diġitali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.